Mit-13 ta' Ġunju fl-okkażjoni ta' Korpus il-Knisja f'Malta Għawdex ser tiftaħ il-bibien tagħha għal pubbliku b'mod normali sabiex il-poplu jkun jista' jisma' l-quddies u jirċievi l-Ewkaristija. Deċidejna li l-Ewkaristija tibda tiġi iċċelebrata għal komunità fil-knejjes kollha tagħna ta' Malta Għawdex mill-weekend ta' Corpus Domini 13 u l-14 ta' Ġunju 2020. F'indirizz lin-nazzjon, l-Arċisqof Charles Scicluna spjega li xorta waħda il-pubbliku jrid josserva l-miżuri ta' distanza soċjali jintlibsu l-maskri jew visor kif ukoll importanti illi tinżamm l-iġene. L-Arċisqof sostna illi biex it-qarbin isir b'ċertu dinjità persuna preferibbilment għandha tilbes visor. Is-saċerdot meta jersaq lejna jkun libes il-visor, aħna ma nagħmlux dialogu miegħu. Idejna noħorġuhom lejn is-saċerdot u s-saċerdot mingħajr ma jmiss l-idejn tagħna jagħtina lil Ġesu Ewkaristija. Fil-waqt li l-ammont ta' persuni li ser jitħallew jidħlu għal quddies ser ikun fuq bażi ta' kemm kbira l-Knisja, il-quddies xorta waħda ser tibqa' tixxandar fuq il-midja lokali bħalma seħħ fl-aħħar ġimgħat. Skont il-metraġġ tal-Knisja se jkun hemm numru ta' nies li jkunu jistgħu jidħlu fil-Knisja għal dik il-quddiesa partikolari. Monsinjur Scicluna insista li xorta waħda il-pajjiż għad irid iħares l-ewwel qabel kollox lejn is-saħħa u għaldaqstant ma jridx li ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tpoġġi f'periklu lill-poplu. Aħna rridu nagħtu dan il-messaġġ qawwi ta' responsabilità u ta' karità. L-ewwel karità li għandna nagħmlu ma' nfusna li nibżgħu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Intant, għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet dwar meta ser jerġgħu jiġu ċelebrati il-funzjonijiet ta' sagramenti oħra fost oħrajn dik tal-ewwel tqarbina u tal-Griżma tal-Isqof filwaqt li l-funerali u ċ-ċerimonji ta' żwieġ ser ikunu qed isiru abbażi tad-distanza soċjali.